Rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar il-pagi indaqs juri li fl-2017 Malta kellha it-tmien lanqas differenza fil-paga bejn l-irġiel u n-nisa fost 28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Ir-rapport ġie ppubblikat fil-Jum Ewropew għall-pagi indaqs u juri li l-medja Ewropea għadha turi differenza kbira fil-pagi bejn dak li jaqilgħu in-nisa u l-irġiel f'sena sħiħa. Skont l-Uffiċċju Ewropew fl-2017, nisa Ewropej għalaw bħala medja 16% anqas minn kemm daħlu l-irġiel Ewropej. Ir-rata f'Malta kienet ta' 12.2%, jiġifieri 3.8% inqas mill-medja Ewropea. L-Istudju Ewropew juri li ħafna ħaddiema f'Malta huma koperti bil-ftehim kollettiv li ma jippermettix differenza fil-pagi bejn in-nisa u l-irġiel. Jidher ukoll li d-differenza fil-paga f'Malta hija riżultat tal-fatt li ħafna nisa għadhom mhumiex jokkupaw karigi għolja. Paga ndaqs għall-istess xogħol huwa prinċipju fundamentali tal-Unjoni Ewropea. Madankollu id-differenza fil-pagi bejn is-sessi dvarja minn 3.5% fir-Rumanija għal 25.6% fl-Estonja. Ir-rapport jinota wkoll il-ħidma li qiegħda ssir f'Malta biex tonqos id-differenza bejn il-pagi tal-irġiel u n-nisa. Fost oħrajn isemmi l-inizjattiva tal-Marka tal-Ugwaljanza li ħadet il-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza. Marka li tiddistingwi kumpanija minn oħra għat-tħaris tal-ugwaljanza bejn l-irġiel u n-nisa fuq il-post tax-xogħol. Ir-rapport qis din l-inizjattiva bħala miżura tajba biex tonqos id-diskrepanzi fil-pagi f'Malta. Qal li bosta kumpaniji qegħdin jaħdmu biex jingħataw din iċ-ċertifikazzjoni li jiddistingwihom għall-kunċett tal-ugwaljanza. Ir-rapport jgħid li l-fatt li l-paga indaqs hija fattur importanti għaċ-ċertifikazzjoni dan jassigura wkoll li hemm trasparenza fis-salarji li jingħataw lil ħaddiema. Intant fi tweet il-Kummissarju Ewropew eletta għall-Ugwaljanza Elena Dalli tenniet l-impenn tal-Kummissjoni Ewropea li tipproponi leġiżlazzjoni u politika ġdida biex tassigura li n-nisa u l-irġiel jitħallsu indaqs. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.